Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija iddikjara li fil-Partit Nazzjonalista ma teżisti l-ebda ribellioni. Dan wara li l-4 filgħaxija 9 deputati tal-Oppożizzjoni għażlu li ma jimxux mal-linja tal-partit u għażlu li jastjenu jew jivvutaw kontra mozzjoni li resqet l-Oppożizzjoni. B'reazzjoni għal din id-deċiżjoni, ma' One News, il-kap nazzjonalista Adrian Delija ikkonsla bil-istqar li d-deputati ribelli għażlu li jastjenu. Mija rebellioni xejn. Infakkar li ma votawx kontra il-mozzjoni, imma ma votawx. Mistoqsi dwar il-fatt li d-deputati tiegħu stess ma tawx widen għall-ispjegazzjonijiet tiegħu u ħarġu l-barra mill-Parlament, Delija qal li min ma jridx jifhimha ma jifhimix. Jien qed nispjega min irid jifhimha, min ma jridx jifhimha ma jifhimix, però għalfejn huma jaħsbu hekk lilhom tistaqsi mhux lili. F'kummenti ma' One News huwa irrepeta li l-mozzjoni kienet fuq punt legali. Hija mozzjoni tal-Partit Nazzjonalista u allura mhux il-każ li tagħti free vote meta jkun hemm il-mozzjoni mill-Partit Nazzjonalista. Spjegajt ukoll diversi drabi li din hija mozzjoni ta' natura teknika u legali, mhijiex xi mozzjoni ta' natura morali jew ta' kuxjenza. Madankollu fi stqarrija, id-deputati nazzjonalisti ribelli sostnew li din hi kwistjoni ta' kuxjenza u esprimew ruhom kontra din il-mozzjoni. Waqt li naqas jgħid x'passi sejħu l-Partit Nazzjonalista fil-konfront tad-deputati li marru kontra l-linja tal-partit, ikkonferma il-qasma mill-Partit Demokratiku ta' Marlin u Godfrey Farrugia. Fuq il-kwestjoni tal-Partit Demokratiku mhux se nikkommenta jiena u allura dawk ma noddomx mad-disa li qed tgħid inti għalkemm huma parti mill-oppożizzjoni